Il-firda fil-Partit Laburista qed tkompli tinfirex anka fost il-kunsillieri tal-Labor. Bil-ġried jasal sal-kunsillieri lokali tal-Fgura. Id-disgwit ilu għaddej minn propju wara l-elezzjonijiet għal-kunsilli lokali sena ilu. Iżda aktar ma jmur, aktar qed ikompli jinfiltra u jaffettwa d-dinamika ta' bejn il-kunsilliera Laburisti. Infatti, il-laqgħa tal-Kunsill Lokali tal-Erba' kellha tiġi sospiża għaliex il-viċi sindku u żewġ kunsillieri Laburisti telqu il-barra wara li kien hemm argument ma' sindku Laburista Clayton Kaskun Portelli. Paċenzja, ħansaqsik, paċenzja, paċenzja. Le. Twafqunix għax ikolkom toħorġu l-barra. Mela, is-suspend il-laqa, grazzi. Is-suspend il-laqa. Il-kwistjoni kollha ddur ma' dikjarazzjoni li jippreżenta l-viċi sindku tal-Fgura Derin Marmara fismu u fisem żewġ kunsilliera kollegi tiegħu Adrian Tanti u Josjen Xikluna għal-bini fuq medda ta' arti li tinsab fit-triq prinċipali. Fejn qabel kien hemm ir-razzett l-antik tal-Fgura. Kien hawn illi s-sindku Laburista Clayton Kaskun Portelli ipprova jagħmel stqarrija li tirribatti l-kontenut tal-istqarrija pubblikata mis-suppost kollega tiegħu Derin Marmara. Bl-argument tant jeskala li l-viċi sindku u l-kunsilliera Laburisti Josjen Xikluna u Adrian Tanti telqu l-barra mill-Kamra. Bir-riżultat illi jintilef il-kworum u għalhekk kellha tiġi sospiża il-laqgħa tal-Kunsill. Huwa fatt magħruf li l-viċi sindku Derin Marmara kien diġà qed jipproġetta ruħu bħala sindku propju s-sena l-oħra qabel l-elezzjonijiet ta' Ġunju fejn kien qed ikun appoġġjat b'mod apert minn esponent ewlieni tal-faxxa estremista tal-Partit Laburista, Karl Stanjo Navarra, bil-barka tal-Partit Laburista. Iżda minkejja li l-kampanja kienet kollha affukata fuq kif tmexxa l-Kunsill Lokali preċedenti li kien immexxi minn maġġoranza Laburista, il-pjan sfaxxa fix-xejn, kif ġielet Kaskun Portelli fit-tmum ta' dan il-Kunsill. Intant jidher li interventi mill-qalba tal-Partit Laburista qed jisfaw fix-xejn, kif skont sorsi mill-kuruturi taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista illi tkellmu ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jiżdied l-inkwiet tal-Partit Laburista f'din il-lokalità. Biż-żewġ fazzjonijiet fih dan il-kunsillieri Laburisti fil-Fgura ikomplu joħolqu disgwit u problemi fil-Kunsill Lokali tal-Fgura għad-detriment tar-residenti.